Mohammed Keita, żagħżugħ ta' 25 sena mill-Mali li bħalissa qed jgħix il-Marsa ġie kundannat 6 xhur ħabs wara li ħebb għal raġel b'sikkina. Il-każ seħħ nhar is-7 ta' Settembru fil-Marsa. Keita ġie mixli wkoll li rreżista lill-Pulizija li ġarra arma li taqtaw bil-ponta mingħajr liċenzja u li kiser il-paċi pubblika. Huwa ammetta l-akkużi miġġuba kontrih iżda ma nstabx ħadd li kkaġuna ġrieħ ħfief lill-vittma minħabba li meta dan kien qed jingħata l-għajnuna medika qal li ma kellux ġrieħi. Fil-qort intqal kif il-ġlieda nqalet wara li l-imputat ħaseb li l-vittma seraqlu l-mowbajl bekk attakkaħ b'sikkina iżda ma laqtux. Il-Maġistrat tal-Ansa Marsjan Farrugia ikkundannat lil Keita 6 xhur ħabs u multatu b'soma ta' ftit aktar minn 4,000 euro. Hija rimarkat li f'soċjetà ċivili mhuwiex aċċettabbli li minħabba suspett wieħed jieħu liġi bidejh u jħebb għal terzi. L-Enela Bazja, Olandiż ta' 50 sena, inżamm arrestant wara li allegatament bela kilo droga kokaina li kienet maqsuma f'diversi kapsoli. Fil-qorti huwa ġie mixli bl-importazzjoni u possess aggravat ta' droga. L-imputat daħal f'pajjiżna permezz ta' titjira minn Eindhoven bil-Pulizija Maltija kellha informazzjoni li l-imputat seta' kien qiegħed iġorri droga. Huwa kien segwit mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta u twaqqaf b'Urmarat meta kien qiegħed f'taksi li qabet mill-ajruport. Wara tieħed lejn l-isptar fejn skens li saru u rew li bela l-kapsuli li fihom kien hemm droga kokaina. L-Olandiż wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġġuba kontrih. Għaldaqstant l-imputat inżamm taħt arrest hekk kif it-talba l-ħelsien ma saritx fid-dawl li l-imputat fost l-oħrajn m'għandux indirizz fiss f'Malta.